Miller Distributors għandhom il-pjaċir ħabbru il-ħruġ tat-tieni edizzjoni tal-ktieb The Mac ta' Mark Montebello. Dan huwa l-ewwel volum tal-biografija ta' Manuel De Mac li l-edizzjoni oriġinali tiegħu kienet ħarġet 9 snin ilu u li minna kienu nbijaw aktar minn 15,000 kopja f'anqas minn 5 snin. Din l-edizzjoni mhi sempliċiment stampatura ġdida. Hija edizzjoni li għandha informazzjoni aġġornata, materjal biografiku miżjud, ritratti oriġinali ta' De Mac li qatt ma ġew murija qabel, kif ukoll disinn artistiku għal kollox ġdid. Dan il-ktieb huwa stħarriġ professjonali dwar il-fasla tal-personalità komplessa ta' De Mac u rakkont tal-ġajja meraviljuża ta' ħajtu. Hija edizzjoni kritika li kienet u għadha l-unika u l-aqwa biografija sħiħa ta' De Mac. Titilfu wiex. Il-ktieb se jkun għal-beħ fil-fira tal-ktieb bejn 12 u 17 ta' Novembru, kif ukoll fil-ħwienet kollha tal-aġenda.